Fl-ewwel xahar tal-2025, 119,000 persuna se jibbenefikaw minn 87 miljun euro fotijiet ta' benefiċċji u pensjonijiet. Dawn jinkludi fost oħrajn il-pensjonanti li se jkunu qed jieħdu żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa. Fuq termini ta' sena, dan ifisser li kull pensjonant se jirċievi żieda ta' 416 euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet li fija anke għamel referenza għal kif dawn l-aħħar 10 snin ta' Gvern Laburista il-pensjonanti żdiedu b'aktar minn 70 euro fil-ġimgħa. Dan fl-istess waqt li l-Gvern kompla jkun ta' spalla għall-istess pensjonanti fosthom l-aġġustament tal-bonus tal-għoli tal-ħajja, tar-romol, pensjonanti tas-servizz, tas-ceiling tal-pensjoni għal min twieled qabel l-1962 u tneħħija ta' taxxa fuq il-pensjoni. Dwar dan tkellem is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Mark Musu. Għatu daw l-aħħar ftit jiem qed jingħataw total ta' 87 miljun euro f'pensjonijiet u benefiċċji lil 117,000 benefiċjarju. Ovvjament jinkludu l-pensjonanti tal-irtirar, il-pensjonanti tal-invalidità, il-benefiċjarji tal-work benefit, il-benefiċjarji tal-assistenzi soċjali u benefiċċji non kontributorji oħrajn. Fil-fatt, il-pensjonijiet kontributorji u dawk li jirċievu l-pensjoni tal-età b'kollox sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu tħallsu biljun u 175 miljun euro f'pensjonijiet u pagamenti tal-bonuses li jitħallsu mal-pensjoni. Dan ifisser żieda ta' 83% fuq in-nefqa fl-2013. Bekk, jekk wieħed jgħod il-miżuri kollha, dak li 10 snin ilu pensjonant kien jirċevih bħala pensjoni f'sena sħiħa, illum qed jirċevih fl-ewwel 8 pagamenti, fil-waqt li jkun tfadallu 5 pagamenti oħrajn. Waqt l-istess konferenza, ġie notat ukoll li dan kollu wassal biex komplew jonqsu l-persuni fuq id-dipendenza soċjali. Dwar dan kollu, il-Ministru Michael Falzon spjega li tkabbir fuq in-nefqa soċjali jirrifletti kemm dan il-Gvern mhux biss jħaddan il-valuri ta' ġustizzja soċjali iżda jipprattikahom b'mod konkret u ġenerus. Dan kontrarju għal dak li kien jiġri fil-passat taħt l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN. Differenza ta' sieda ta' 70 euro fil-ġimgħa lil pensjonanti kollha kemm huma. Ir-rekord ta' ħadd ieħor kien li f'20 sena qatt ma żied ċenteżmu, illi żied l-età tal-irtirar minn 61 għal 65 sena u li kien żied il-kontribuzzjonijiet li għandek bżonn għall-bolli minn 30 sena għal 40 sena. Dak huwa rekord ta' ħadd ieħor, rekord tal-Gvern huwa rekord pożittiv fejn l-pensjonanti u pożittiv iktar fejn jonqos in-numru tad-dipendenza soċjali.